tal-qlub. Ħennalina u f'jismek eħlisna, mil-sarat li ġarrabna fid-dnub. Tħallas li xomu lejk fuq li moddi, salħiħa tawlidek dajfi, tafna midbajja taruna, sabiex neħxu għal dejjem safin. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun magħkom ilkoll. Sejrin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għar-Ruħ Marij Bonello. Ħutej fil-waqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna fiduċjużi fl-imħabba ta' Alla, ejjew nitolbu l-ħnina u maħfra għal ħtijietna. Inti l-mibgħut tal-Missier biex turina imħabtu mulej ħniena. Int li terfa' fuq spallejk il-fraġilità ta' kull bniedem, Kristu ħniena. Int il-paċi u s-serħan ta' dawk li jilqgħuk mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Għamil mulej li ħsiebna ikun dejjem f'dak li huwa sewwa, ħanamluh bil-ħeġġa ta' qalbna biex aħna li mingħajrek ma aħna xejn isaħħilna ngħixu kif jogħġob lilek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Arem il-ktieb ta' Ester. Is-Sultana Ester qabada biża' għall-mewt u fittxet il-ken tal-mulej. Imbagħad talbet lill-mulej Alla ta' Iżrael u qaltlu: Mulejja, int waħdek is-Sultan tagħna, għenni għax jiena waħdi u m'għandi ebda ken ieħor ħliefek u bħalissa għaddejja minn periklu kbir. Sa minn ċkuniti fih dan il-familja ta' missirijieti jien kont nisma' li jint mulej għażilt lill-Iżrael minn fost il-ġnus kollha u l-missirijietna minn fost l-antenati tagħhom biex ikunu l-wirt tiegħek għal dejjem u għamilt magħhom skont ma wetthom. Ftakar fija mulej, uri ruħek fi żmien il-hemm tagħna u qawwili qalbi, sultan fuq l-allat u setan fuq kull seta. Ed li kliem f'waqtu fuq fommi għal qudiem lill-jum u dawwarlu qalbu u mlijilu b'mibeda għal dak li ħada kontra tagħna biex isib tmiemu u kull min jaħsibha bħalu. Iżda lilna eħlisna bil-qawwa ta' jdejk u għenni lili li jiena waħdi u ma għandi lil ħadd ħliefek mulej. Il-kelma tal-mulej. Meta sejjaħtlek int weġibtni, meta sejjaħtlek int weġibtni. Inrodlok ħajr mulej b'qalbi kollha għaliex int smajt kliem fommi. Qudiem l-Allat irrid nannilek b'wiċċi fl-art ninxteħed quddiem is-santwarju tiegħek. Meta sejjaħtlek int weġibtni. Inrodlok ħajr għat-tieba u l-fedeltà tiegħek għax int kabbart ismek u kelmtek fuq kollox. Meta sejjaħtlek int weġibtni, kattar li l-qawwa f'ruħi. Meta sejjaħtlek int weġibtni. Il-lemenija tiegħek is-salvani, il-mulej iżomm kelmtu miegħi, it-tieba tiegħek mulej tibqa' għal dejjem, la titlaqx emil idejk. Meta sejjaħtlek int weġibtni.
Gloria ut fili le Christu. Gloria ut fili le Christu. Oħloq fija qalb safja u Alla, rod li jilena tas-salvazzjoni tiegħek. Gloria ut fili le Christu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: itolbu u jingħatalkom, fittxu u issibu, ħabtu u jiftħulkom. Għax kull min jitlob jaqla, min ifittex isib u min iħabbat jiftħulu. U minnu dak il-bniedem foskom li jekk ibnu jitolbu biċċa ħobs sejjer jagħtih ġebla, jew jekk jitolbu ħuta sejjer jagħtih serb. Mela jekk intom nies ħżiena bħalkom, tafu tagħtu lil-ulidkom ħwejjeġ tajba, kemm aktar missierkom li jew fis-smewwiet jagħti ħwejjeġ tajba lil min jitlobhomlu. Mela dak kollu li tridu li l-bnedmin jagħmlu lilkom, għamluh ukoll intom lilhom, għax din hi l-liġi u l-profeti. Il-kelma tal-mulej. Il-Vanġelu tal-lum iżjies. Rajna kif Ġesu qed iħeġġiġna biex nitolbu. Waqt li jissalmista s-salm responsorjali, it-talba tal-lum hija stqarrija, hija xhieda ta' min ressaq talbu b'fidi lill-Alla u semgħu. Infatti xejt is-salmista u x'irrispondejna jiena u int. Meta sajjaħtlek int weġibtni. Meta sajjaħtlek int weġibtni. M'għandniex għalfejn naqtaw qalbna, m'għandniex għalfejn nibżgħu, għandna biss niftħu qalbna għal Alla. U tkun din iċ-ċertezza li l-mulej jisma' it-talb tagħna u jagħtina mhux tant dak li jinnejdlu, imma dak li ju tajjeb ħalina. Ma naħsibx li b'kombinazzjoni u xtaqt li propju dal-għodu naqsamma magħkom. Il-bieraħ xinftaħt il-kompjuter insib messaġġ minn mara Ukrena. U ħanaqrawlkom għax hu messaġġ fejn hi stess qed titlob lilna partikolarment li niġu f'dan is-santwarju ta' Pinu biex nitolbu għalihom. Issa mhux kitbitli. Dear Christians of Tapino National Shrine, my name is Tatiana and I am Ukrainian. Here in my country the people are dying and they are being wounded and murdered by Russia's military. Our lives are being destroyed. I heartily beg you to pray for us. I know personally the Virgin Mary hears our prayers. When in 2018, I prayed at Tapino National Shrine to become a mother. Soon I got blessed, and finally, after years of waiting, I adopted a 4-year-old boy. I tried to come to Malta to give thanks to the Virgin Mary, but there was no ability because of COVID-19. And I still don't have it,
but now because of the war. My little son, given to me by the Lord, and I are trying to save our lives in a bomb shelter. Please pray for us and for Ukrainian. Not war, but love should be among the people on the earth. U ma dil-litra wkoll hija batet ritratt tat-tifel tagħha fix-shelter u l-irċevuta żammita magħha, ħaddita magħha fix-shelter. U ġbija tal-Madonna ta' Pino, l-irċevuta ta' qoddisa li hija kienet offrieta hawnhekk fis-Santwarju ta' Pino nhar it-30 ta' Ġunju tas-sena 2018. Ejjew nilqgħu dan l-appell. Qegħdin narawhom f'ħafna filmati kif dan il-poplu qed jaqbad f'idejh il-kuruna tar-Rużarju qatt ma ħallija. It-tfal jitolbu r-Rużarju. Imma aħna illum li dan il-Vanġelu Ġesu qed jgħid lid-dixxipli tiegħu, qed jgħid lili u lilek, itolbu u jingħatalkom. Jiena u int għad għandna ċans qed insibuh iċ-ċans biex nitolbu. Qegħdin insibu mument fejn aħna l-itfal tagħna nagħlmuhom jitolbu. Qegħdin jaraw kull jidek titlob. Ejjew għalhekk nieħdu f'idejna dan huwa r-randan. Ir-randan huwa żmien li fih terġa' taqbad ħajtek f'idejk u ma tħallix l-affarijiet imexxuk imma tkun int li tmexxi lil ħajtek. Ejjew nitolbu hekk biex aħna wkoll narfu il-qawwa tat-talb fil-ħajja tagħna. Għax it-talb kif għamel ma' din l-Ukrena Tatjana jiftħilna qalbna għal paċi ta' Alla. Ħuti eżies jew nagħmlu kuraġġ bil-kliem il-mulej li jew stess ħeġġiġna biex nitolbuh u ngħidulu ismana nitolbuk mulej. Għar-reliġjużi irġiel u nisa li for-monasteri tagħhom huma joffru ħajjithom bħala talba għal ħtiġijiet tal-Knisja u tal-umanità nitolbu. Għal dawk li ma jafux bik, imma li qegħdin ifittxu l-verità, ħajsibu id-dawl tal-fidi, nitolbu. Nitolbuk mulej għal pajjiżi li huma mkissrin mill-vjolenza, mill-gwerer, bħalma hu bħalissa l-pajjiż tal-Ukranja. Għamel li l-gvernijiet jaħdmu ħalli tinstab soluzzjoni ġusta ta' paċi nitolbu. Min dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pino nitolbuk mulej biex il-familji tagħna isibu fik il-pedament li fuqhom jibnu il-ħajja tagħhom ta' kuljum. Għamel li qatt ma jonqos it-talb minn kull familja. Għati l-għajnuna meħtieġa lil-morda u lil dawk kollha li jduru bihom nitolbu. Inroddulek ħajr mulej għal fediltà u l-ħnina tiegħek. Ilqa' dawn it-talbit tagħna li qegħdin insejħulek u nitolbuk tismana bi Kristu Siedna.
lina mulej, henna lina. Henna lina mulej, henna lina. Nek mulej nollu lub na ismana, għaliex fiki tamajna finike. Henna lina mulej, henna lina. So benin midlubiet tal-imoti, nitolbu b'trotti l-mafra tal-ħsara. Henna lina mulej, henna lina. Jitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Fil-ħnina tiegħek mulej għati widen għat-talbum li tagħna, ilqa l-offerta li qegħdin nagħmlulek u reġġa' lura lejk il-qlub tagħna l-koll bi Kristus Siedna. Il-mulej magħkom, nerfu lubna il-fuq, nizzuħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. Inta s-saħħa ta' uliedek u għadt ġdid u s-safa ta' ruħhom, għażiltilhom żmien fis-sena biex fih ifittxu jinħallu minn kull ġibda ħażina u jinqdew bil-ġid li jgħaddi, hekk li iżjed jintrabtu ma' dak li jibqa' għal dejjem. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u intennulek bla għeda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek u sanna fl-ola tas-smewwiet. Imbirek minn ġej fisem il-mulej u sanna fil-oli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewwient mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs radd il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi reġa' radd il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, salvana int u salvatur tad-dinja, għax bis-salib u l-qawmien tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mit-ċokontana nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxarda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek.
Ħenna lina il-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzom Malla Marija, ma' San Giusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jiexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Jew nitolbu. Ħalli s-salta nfosna x-salta tal-mulej li hija saltna ta' paċi, ta' maħfra, ta' imħabba. Walek ngħidu, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritjent kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina illum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub, imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw il-lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jett lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi, la tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Għat qarbin nitilgħu, però nitlobkom biex nitilgħu dejjem f'linja waħda, nibdew minn isfel għal fuq u inżommu anke id-distanza bejnietna. Ma nidħlux fuq xulxejn, ma nżommu dejjem id-distanza mitluba. O Ġesu tal-akbar ħnina, jisma' talbi kun ħanin. Soba kbira b'qalbi minikitha għal dnubieti wisħefin. Ħenna li, ja ħenna lina, o Ġesu, skur għad manżid, iżda nħobbok qalbi kollha, ħajti kollha jiena rrid. Twissietek kollha mħabba, baħar dija ta' kull ġid. Taħt riġlejjar sis bħal-kiku ma konċ tiegħi tissi. Ħenna li,
ja henna liha, o Gesù, skur at manzi, izdan hobbo, qalbi kolla, ħajti kolla jinarrit. Lilek għajn talena kolla, sita kollox jinwarrab. Biex jahasra jisil fruħa, flok tjubitek jinġarrab. Henna liha, o Gesù, skur għat manżid, izdan hobbok, qalbi kolla, ħajti kolla jinarrit. Alla tiegħi jinsammartek, qalb wiskif rama salib. Waqt li inti ħajti sommi, f'qalbek bozzat ħabib. Henna liha, o Gesù, skur qatt ma nżid, izdan hobbok, qalbi kolla, ħajti kolla jinarrit. Nitolbu. Mulej Alla tagħna, inti tajtna dawn il-misteru qaddisa biex issaħħu fina it-tiġdid tagħna. Għamel li jkunu għalina ta' fejqan għalissa u għalli ġej bi Kristus Siedna. Jew nitolbu flimkien kif qalilna l-Papa lis-Sultana tal-Paċi, għal-paċi fid-dinja. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Madonna ta' Pinu, ħometana l-Maltin, għafdarek ġenana, għaxin il-qana. Madonna ta' Pinu, u d-dimek herqana, ġenana nitolbu, biex tfittex tismana, biex tfittex tismana.